Ma nistax nifhem kif dinja li tagħmel tant affarijiet sbieħ tista' tkun ħażin. Għaraft id-din kemmi sabiħa, taħseb li għandi kollezzjoni kbira, taħseb li jgħidu li din għandha kollox. Ħares madwar teżori mimlija, kemm meravilji bihom timla ksira, tħares madwar u tgħid ta' skur. Għandha kollox, imma oġġetti u oġġetti kemm tiflaħ, ċem frużani għandi kemm trid ħaġuha għandi 20. Ma le mhuma xejn ħdejn fuq ħuduni fejn hemm nies tkun nixtieq narhom jisfnu żifna jimxu fuq dawk xi sejħu saqajn. Dembi kif jien ma jwassal nimkien, saqajn jirrikjedu li taqbess tiġri timxi ma' ġenb dik xi sejħula triq. Hemm fejn immur, hemm fejn indur, hemm fejn nixxemmex qalbi l-bajjiet, kemm nixtieq immur naħrab l-fuq. X'nagħti jekk jien immur kif jien ngħix barra l-ilma, nħallas kemm trid biex inqatta' ftit ħin taħt dik ix-xemx. Taħseb li hemm jagħmlu l-istess, taħseb jikkastigaw lil binthom li sa fl-aħħar jitrid aktar lesta li tmur. Lesta tkun taf dak li l-bniedem jaf, nsaqsi minn kollox u jirrispondu bħal x'inhi fjamma u x'tagħmel taf x'inhi ħruq. Meta se jkun li jasal il-jum nitla' nesplora d-dinja temm fuq. Kemm nixtieq immur naħrab l-hemm fuq.